Il-konsorġ tal-link permanenti bejn Malta u Għawdex qed jinbottel quddiem l-idea li l-mina bejn Għawdex u Malta tkun tinkludi fiha l-metro. It-tim tal-konsorzju jiġbor inġiniera, periti u ambientalisti mar it-timi Maltin u sostnut minn investuri privati u korporazzjonijiet. Lan tal-konsorzju li jipprovdi soluzzjoni li toffri possibbiltajiet ġodda biex tittieb il-konnettività bejn Malta u Għawdex. Il-konsorzju jemmen l-aħjar soluzzjoni tkun immers tunnel, mina li tkun iqsar minn dak li hemm propost bħalissa u tkun maħdumna minn qabel. Esperti madwar id-dinja jisqu li l-immers tunnel toffri vantaġġi kbar meta tiġi biex taqsam il-baħar għaliex titlesta ħafna aktar malajr u ħafna inqas perikols biex inħadem u fost l-aktar siguri kontra terremoti. Għal-pajjiżna dal-metodu huwa ħafna aħjar għall-bosta raġunijiet fossom il-mija tkun kważi n-nofsa dik proposta s'issa. Peress il-mina tinħadem fuq l-art u kif hemm bżonn, din se tipprovdi żewġ karreġjati fid-direzzjonijiet opposti. L-istruttura minn nifisha tagħtilok li fil-futur tgħaddi anke l-metro jew trasport simili. Ta' min isemmi wkoll li dan il-metodu jħalli lanqas impatt ambjentali possibbli. Fejn peress il-mija tiġi fabbrikata barra minn xtutna, se jiġu frankati mit-toroq madwar 200 trakta ġar ta' terrapin kuljum. Jaħsibu li din l-idea titboġġa diskussjoni.